il-ktieb għajma ħej ċikku jerġa' jagħmilha. Kidba ta' Melissa Mamo disinni ta' Sue Flask. Pubblikazzjoni Horizon. Nibdew naqraw. Il-ċikku għad kont tiftakru ċikku kien tifel traskurat u minħabba fekk kien ikollu diversi aċċidenti koroħ f'ħajtu. Iżda fl-aħħar huwa ddeċida li jinbidel billi jaħdem fuq id-difett li kellu u rnexxielu. Għaddiet sena. Il-laqam li ġiet timrabbi ċikku, dak ta' ċikku ċaflas, beda kull ma jmur jintilef u t-tifel tajġ kemm ħassu kburi bil-passi ta' ġgant li kien inexxielu jagħmel. Iżda huwa dejjem kien joqgħod b'seba' mit-tajn biex ma jmurx jerġa' jaqa' fil-vizzju li kellu, dak li jkun tifel żmattat u traskurat. Iżda ix-xitan ma jaħmilx għaliex iktar ma beda jgħaddi żmien, aktar ċikku beda jinduna li kien ħajrbu vizzju ieħor. Taħsbu li dal-vizzju? Lejla waħda, waqt l-ikla ta' filgħaxija, Mister ċikku ċali staqsa lill-ibnu: ċik, lestejtu x-xogħol tad-dar li tagħtik l-għalliema? Għal ċikku dlong għamlet tik. Berraq berqajnieh u mingħajr telf ta' ħin wieġbu: għax ħanajdlek, u da żgur li les papa. Dik l-ewwel ħaġa li lestejt kif ġiet mill-iskola. Hekk irridek jien. L-iskola m'hemmx nikkir li għandek lesti aqbad u lestih bil-galbu widbu missieru. Għal ċikku bdiet ħabba 6-6. Ix-xogħol tad-dar mhux minnu li kien lestih u kien dejjem moħħu biex jintefa' jilgħab wara l-iskola u x-xogħol kien dejjem iħalli għall-aħħar. Imbagħad erħielu jagħmlu blaġla fid-9 ta' filgħaxija meta kien ikun għajjem mejjed. Imma murara kieku qallu l-verità lill-missieru x'Putiferju kien jinqala. U allura iddeċida li jibdel. Dan huwa ċikku wara raqgħod fuq il-mejda fuq l-iskrivanija għax kien binas. Intom kif tagħmlu tfal, tagħmluh ix-xogħol tad-dar kif taslu id-dar jew toqgħodu nikru bħal ċikku u tħalluh għall-filgħaxija. Importanti l-ewwel ħaġa li nagħmlu forsi nistru ftit, niklu xi ħaġa u nibdew ix-xogħol li tkun tatna l-għalliema. Mela, jiena nħeġġiskom biex tkomplu taqraw dan il-ktieb għajma ħej ċikku jerġa' jagħmilha. Kemm ngħidilkom ukoll li hemm ktieb ieħor l-ewwel ktieb din is-sensiela ta' ċikku. Grazzi tal-li segwituni, jien narakom l-arbora. Ciao ciao.